Mhux se nitilqu niġru mela, bqajna fejn konna. Kif 4 households OK u ristoranti iridu jalqu. Dawn kienu ftit mill-mijiet ta' reazzjonijiet wara l-konferenza tal-aħbarijiet tal-Prim Ministru l-ħamis wara nofsinhar fejn ħabbar is-suppost miżuri ġodda. Miżuri li kif ikkonfermat l-Assoċjazzjoni tal-Catering Establishments saru baġla u mingħajr konsultazzjoni. Wara x-xenata tal-ħamis, dil-pressjoni enormi. Bosta kienu dawk li kummentaw fuq il-paġna ta' Facebook ta' Television Malta fejn kienet qed tiġi rrappurtata din il-konferenza. Uħud mill-kummenti kellhom laqta umoristika b'ħafna minnhom jagħmlu referenza għal kif suppost konna se nitilqu niġru f'Mejju u kif iż-żarbun tal-ġiri se jibqa' fil-kaxxa. Dan hu pajjiż li fi ftit żmien ieħor ikun lest biex jitlaq jiġri. Pajjiżna qegħdin ngħixu f'ġenna. Iżda oħrajn ma kienx fihom daqstant biex titbissem bħal mistoqsijiet dwar kif se jkun imħaffef il-proċess tal-vaċċinazzjoni l-aktar għall-anzjani tagħna. Ħafna staqsew x'sensem li ingħalqu n-nurseries tal-futbol u attivitajiet oħra bħal dawn meta l-iskejjel xorta għadhom miftuħin u meta f'kull klassi xorta jkun hemm 15 jew 20 student minn household differenti. Kien hemm instaqsa kif il-Prim Ministru għażel li jagħlaq ir-ristoranti imma mbagħad ħalla l-każinos miftuħin. Uħud irrimarkaw dwar l-fullar fuq il-karozzi tal-linja u kif dan qed jibqa' mhux indirizzat. Minn Marzu nkunu nistgħu nibdew mixi lura lejn ir-ritorn għan-normalità. Insomma, biżibilju kummenti li jesprimu kif ħafna minn dawk li segwew il-konferenza ma kinux wisq impressjonati b'dak li tħabbar u li bosta persuni bħal diversi assoċjazzjonijiet u unions qed qisu l-miżuri mħabbra bħala too little, too late.